Squad Malta, FP number 3. Ghost Squad Malta ninstabu l-lum f-post ta' slima fej risulta li għaw attività paranormali. Aħna ġejnaw l-lum bil-apparat tagħna biex ninvestigaw il-każ u nagħtu kollox fil-kamra. Jiena Drew, membru ta' Ghost Squad Malta. Illum kont qed nuħsieb affarijiet tekniċi, ħanżommkom aġġurnati f'dak kollu li kont jiġri u aktar tard ħankompli ngħin il-sħabi tat-tim. Jiena Jonathan u kif qed intara wara hija Awġo Markowal, żewġ membri ta' Ghost Squad Malta. Illum aħna din hawnhekk fuq investigazzjoni u qegħdin ġol Observation Unit biex naraw l-affarijiet CCTVs li mexjin kollhom tajbin. Iktar tard ħammorru niltaqgħu ma' sħabna biex ngħinuhom f'investigazzjoni tagħhom. Mark jgħat mat-tim Ghost Squad Malta, kif għal kollega tiegħi Jonathan, jiena ħankun miraw fit-taqsima ta' Observation Unit, u l-lejla ħassir lockdown għaw ġew u ħaninvestigaw il-paranormal. Wasal il-moment li nitfaħullu jien biex nibdew l-investigazzjoni tagħna minnu fih ġo dan il-post. Kif qed intaraw hawn l-amċappa? U l-esti biex tibdew l-investigazzjoni tagħna. Il-grupp tagħna se jkun team A li se jkun magħmul fi tliet persuni li huma Alex, Drew u jiena u ħanibdew ninvestigaw il-parti tal-ċina ta' dan il-post ta' xidher li huwa attiv. Issa ninstabu fil-kċina ta' dan it-teatru
u qed jgħidu li hawn ħafna preżenza u attività paranormali. Issa bl-iskop ta' dan l-apparat għanipprovaw nagħmlu kontatt forsi nsibu xi evidenza ta' paranormal. Hawn xi ħadd li jixtieq jkomunika kamana? Jekk hawn xi ħadd li jixtieq jkomunika kamana, nitolbuh jixħal daw l-bozzot tal-IMF meter. Herman, se jkellimkom Alex biex niprofaw il-radio check għan raw li jgħat jgħadem kollox tajjeb. Grazie. Control, control. This is Team 1, radio check. Radio check confirm. Roger base, Team 1 out. Bħalissa tlajna fuq, għax kelmuna minn isfel u għalunna li raw xi della fuq u ħanamlu EVP session għaw din naħafi għaw it-tara ċaw fuq issa. Issa wasalna fuq il-post fej il-control unit tagħna indikanna li hemm fuq kien hemm xi del u ġejna ninvestigaw u nagħmlu daqsxejn ta' EVP biex forsi nisimgħu jew naraw xi ħaġa. Tistgħu tużaw l-enerġija tagħkom u tixħarru t-torċi s-safra, please? No. Sara,